Din il-ġimgħa 34 uffiċjal mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wettqu eżerċizzju ta' operazzjoni ta' salvataġġ bħala parti mit-taħriġ tagħhom biex jagħmlu pass il quddiem fil-karriera għal grad ta' surġent. Qabel telqu għall-eżerċizzju, l-uffiċjal iltaqgħu f'Taninet fil-Mellieħa fejn Michel Gallia, l-uffiċjal illi koordina t-taħriġ, spjegalhom x'se jsir fl-eżerċizzju. Wieħed telgħu fuq id-dingi u rħewla lejn Kemmuna. Qegħdin hawnhekk f'Kemmuna ġejna bid-dingi li f'Jannar li għadda ingħaqad mal-flotta tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, vettura mamra bl-aħħar teknoloġija li qed tagħmilha dejjem iżjed faċli għal operazzjonijiet ta' salvataġġ biex il-ħaddiema jkunu jistgħu jersqu lejn il-persuni li jkunu f'periklu imminenti fl-iqsar żmien possibbli. Ġejna hawnhekk insegwu mill-qrib eżerċizzju ta' operazzjoni ta' salvataġġ. F'dan l-eżerċizzju ħadu sehem uffiċjali minn żewġ taqsimiet tad-dipartiment li jużaw id-ding il-ġdid f'ambjent kontrollat biex ikunu jistgħu jitalmu u jidentifikaw fejn jistgħu jtejbu l-operat. Kieku kien każ reali, normalment ikun iktar fast. Imma inti trid tagħtihom ċans, anke tagħtihom break. Waqt li qed naħdmu tinformhom fejn marru ħażin u fejn jistgħu jimpruvaw. Allura hekk ikun hemm dik is-sinerġija wkoll bejn żewġ sections, maritime u tal-art, fejn jistgħu jaħdmu flimkien, jaraw fejn hemm gaps għax nidentifikaw ukoll gaps ħalli aħna nirranġaw u ntejbu l-operat tagħna fejn jista' jkun. L-uffiċjal spjega l-isforzi l-bidliet fid-demografija ta' Malta u fis-sfond ta' popolazzjoni li qed tiżdied il-bżonnijiet jinbidlu wkoll u allura d-Dipartiment ħass il-bżonn li jibdel il-flotta tal-vetturi tal-baħar għaliex meta jiqdiemu jirrikjedu aktar spejjeż biex jinżammu. L-apparat li għandu jista' jaħdem kemm bil-lejl u filgħodu għax għandu s-sistema ta' flare, nkunu qed naraw il-lokazzjonijiet ta' kollox u għandna wkoll is-sistema ta' qisu infrared. Allura aħna persuna li waqgħet il-baħar inkunu nistgħu nidentifikawha minn fuq id-dingi u nagħmlu rescue tagħha. L-uffiċjal b'20 sena esperjenza fis-servizz qasam magħna l-aktar esperjenza li ħallet timbru fuqu f'dawn iż-żewġ deċennji. Naħseb l-iktar waħda li forsi teqpa' ġew moħħi hija meta għamilna rescue fuq il-kollega tagħna stess, dak kien sejjer jitfi xi karozzi ħdej skip għax kienu qabduha u sfortunatament daw il-kollega tagħna kellhom accident fejn mbagħad kellna noħorġu aħna u nagħmlu road traffic accident fuq sħabna ġifieri speċjalment wieħed li kien waqa' l-baħar mill-art u kellna nagħmlulu ġifieri sa mouth-to-mouth resuscitation biex ħajġajna ġibnieh.